bil-pariri legali li għandi, bil-konfort tad-deċiżjoni tal-grupp parlamentari u bl-analiżi li għandi li saret mill-esperti li qabbatt jien iddeċidejt li nippubblika dan ir-rapport tal-inkjesta fl-intier tiegħu. Ekstqar il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia f'konferenza tal-aħbarijiet fejn fiha ħabbar li kien se jippubblika r-rapport Egrant sħiħ immedjatament. Ir-rapport sħiħ Egrant Inc. juri biċ-ċar li hemm każijiet fejn l-awtoritajiet kellhom jieħdu passi. Minflok naqsu minn dmirijietom u baqgħu ma ħadux il-passi skont il-liġi. Dan ifisser li Joseph Muscat, Owen Bonnici u l-Avukat Ġenerali ilhom 18 il-xahar jafu li kien hemm passi x'jittieħdu u investigazzjonijiet x'jsiru. U baqgħu ma għamlu xejn. Bil-konsegwenza li evidenza importanti setat ġiet moħbija biex il-verità tibqa' mistura. Illum nafu għaliex Joseph Muscat baqa' ikaxkar saqajh u jaħbi ir-rapport sħiħ mill-poplu tagħna. Adrian Delia qal li l-Avukat Ġenerali kien għażel li jagħti rapport sħiħ lil Joseph Muscat u lill-Ministri sħabu u mhux lilu. Il-qorti kienet turid tħassib serju għal fatt li 3 ministri tal-Gvern kellhom aċċess għal partijiet tal-inkjesta illi ma kienitx ġiet ippubblikata. Huwa fakkar kif il-Prim Ministru minkejja l-weda li kien għamel kien baqa' ma ppubblikax ir-rapport. Il-Prim Ministru minkejja li l-ewwel wiegħed li kien ser jippubblika r-rapport sħiħ inħeba wara parir tal-Avukat Ġenerali u ma ppublikax. Fakkar ukoll li Joseph Muscat kien ippubblika biss siltiet tar-rapport, siltiet li għażel l-Avukat tal-Prim Ministru Pawlu Lija. Adrian Delia qal il-qorti issa ddeċidiet li dan ir-rapport ma jibqax biss fidejn il-Gvern. Il-bieraħ ir-rapport ma baqax fidejn il-Gvern biss. Il-Qorti Kostituzzjonali fid-deċiżjoni tagħha tal-bieraħ ikkonkludiet li l-Avukat Ġenerali kisirli id-drittijiet fundamentali meta għażel li ma jgħaddilix kopja tar-rapport fil-funzjoni tiegħi ta' kap tal-Oppożizzjoni. Il-qorti tefet ukoll responsabilità fuq Adrian Delia dwar l-użu ta' dan ir-rapport. Irrid nuża l-ġudizzju tiegħi kif mitlub mill-qorti b'sens ta' responsabilità kbira. Adrian Delia qal li l-ebda ċensura fuq dan ir-rapport ma hija aċċettabbli f'dan il-mument u kien għalhekk li talab li r-rapport ikun ippubblikat sħiħ. Dan wara li tkellem mal-grupp parlamentari kollu. Huwa esprima l-għadab tiegħu għal fatti li ħarġu minn dan ir-rapport. Inħossni disgustat bil-fatti li joħorġu fatti ġodda minn dan ir-rapport, fatti li l-Prim Ministru u l-Avukat Ġenerali kienu jafu bihom fil-mument u mill-mument li rċevew dan ir-rapport. Fatti possibilment kriminali li involvu nies li kellhom uffiċċju f'Kastilja. Adrian Delia qal il-korruzzjoni tikber fis-silenzju. Jekk irridu neqirdu l-korruzzjoni istituzzjonalizzata, jekk irridu nkissru il-klikka korrotta li ħakmet lil pajjiżna, hemm bżonn li noħorġu l-fatti, xejn ħlif il-fatti u l-fatti kollha fil-beraħ. U hekk qiegħed nagħmel illum b'responsabilità. Kristina Majra, Net News.